L-awtoritajiet tas-saħħa Maltin iddikjaraw li s'issa m'hawnx każijiet tal-coronavirus f'Malta. Dan wara li t-testijiet kollha li saru għal dan il-virus fuq persuni li waslu f'Malta irriżultaw kollha fin-negattiv. Dan ġie kkonfermat mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci waqt konferenza stampa li matula elenkat il-ħidma li qed issir kontra din it-tifqija li laqtet bosta pajjiżi. Sa issa ma kellna l-ebda każ ta' coronavirus li huwa konfermat. Fid-dawl tas-sitwazzjoni preżenti l-awtoritajiet tas-saħħa qalu li qegħdin iwessaw is-sorveljanza tagħhom f'żoni ta' vjaġġar li ntlaqtu minn dan il-virus. Il-Professur Gauci spjegat kif in-nies b'sintomi tad-deni sola jew li jibdew ibatu biex jieħdu nnifs 14-il jum wara li jkunu waslu Malta miċ-Ċina, Hong Kong, Singapore, il-Ġappun, l-Iran, il-Korea t'isfel u min-naħa ta' fuq tal-Italja b'mod partikolari miż-żoni tal-Lombardija, Piemonte, Veneto u Emilia Romagna għandhom jagħmlu kuntatt mat-tabib tagħhom u mal-awtoritajiet tas-saħħa. Huma qegħdin jintalbu biex ma jżurux ċentri tas-saħħa jew id-Dipartiment tal-Emerġenza. Il-kap tal-patoloġija tal-Isptar Mater Dei Chris Barbara spjega li kull persuna li għandha dawn is-sintomi f'pajjiżna qed tiġi ttestjata permezz tal-iktar test sensittiv għal ċelluli infettati bil-coronavirus. Dan bħala parti minn studju li qed isir biex dejjem ikun assigurat li l-virus COVID-19 mhux preżenti fil-popolazzjoni f'pajjiżna. Din it-Taljani jekk taraw it-televiżjoni jgħidulhom it-tampone, swab, biċċa tajjara, tajjeb. U dina tidħol mill-imnieħer u tibqa' sejjer lejn il-gerżuma fejn hemm se ssib kwantità ta' virus, speċjalment jekk dak li jkun għandu s-sintomi. Importanti li nifhmu illi it-test li qed nużaw huwa l-iktar test sensittiv li tista' tagħmel preżentement bix-xjenza li għandna. L-awtoritajiet tas-saħħa qegħdin iħeġġu wkoll il-pubbliku biex jevita safar bla bżonn fil-pajjiżi affettwati. Żiedu li dawk li qegħdin jaslu lura minn dawn il-pajjiżi joqogħdu fi kwarantina għal 14-il jum. Il-kap tas-sezzjoni għal kontroll tal-infezzjonijiet Michael Borch spjega kif l-Isptar Mater Dei huwa mill-iktar sptarijiet imħejjija għal coronavirus fid-dinja. Dan fil-waqt li xejjen għal kollox dak li ntqal minn sezzjonijiet tal-medja hekk kif saħaq li s'issa tħarġu l fuq minn 350 ħaddiem fl-isptar u jinsab imħejji għal kull eventwalità fil-ġlieda kontra l-virus. Dan fil-waqt li sar investiment kbir f'apparat apposta. Ġibna wkoll magni minn barra biex jippurifikaw l-arja biex mhux biss jiġifieri toqgħod fuq il-ventilazzjoni tal-kamra talli għandek units li jiġbed l-arja jaddija minn filter, minn ħabba filter, u allura l-arja li toħroġ minna tiġi purifikata. Barra minn hekk, u għatta wkoll meta kellna is-seminar tat-tobba, għandna biżżejjed PPEs li huma l-Personal Protective Equipment, għandna maskli, visors, gowns, gloves. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci appellat lil pubbliku biex ma jallarmax ruħu u ma jaġixxix daqs li kieku għandna xi sitwazzjoni bħal dik fl-Italja u ċ-Ċina. Stqarret li l-maskli protettivi mhumiex effettivi ħlief għal ħaddiema li jkunu qed jaħdmu fil-qrib ma' pazjenti infettati. Dan fil-waqt li sostniet li m'hemmx bżonn li wieħed jaħżen l-ikel. Dan wara li matul il-jum il-maġġoranza tal-ħwienet tal-merċa spiċċaw bl-ixkafef tagħhom kollha vojta wara li bosta persuni dieru jixtru l-ikel u l-prodotti bażiċi bil-grossa. Saħansitra l xi mumenti ġiet ikkawżata konġestjoni ta' traffiku fit-toroq li jagħtu lejn l-iktar stabilimenti popolari. L-awtoritajiet tas-saħħa fakkru lil pubbliku b'mod ġenerali biex jieħu l-prekawzjonijiet meħtieġa biex jevitaw il-mart respiratorju. Dan fost l-oħrajn billi jaħslu jdejhom ta' spiss bl-ilma bis-sapun, dawk morda joqogħdu d-dar u ma jżurux pazjenti l-isptar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.